madwar 15-10 sin ilu bdejna nagħmlu ħafna riċerka biex naraw dal-istokk oriġinali Malti għadux jeżisti jew le, u sibna li għadu jeżisti, sibna li għatem lok ta' kif aħna nistgħu nikkonservaw in-naħla Maltija. In-naħla Maltija hija naħla kwieta wkoll jekk inti tibridja b'mod tajjeb, u hija naħla illi l-adattat ruħha l-Gżejjer Maltin hija iktar tajba biex trabbija f'Malta. Minkejja da kollu, in-nies xorta ikollhom ħafna domandi illi inti qed tgħid iċċiċati. Allura, madwar 5 snin ilu, iddeċidejna li nagħmlu esperiment kbir. Tajjeb, u għamilna esperiment fejn kellna kolonji ta' naħal Taljani u kolonji ta' naħal Maltin. Tajjeb, ovvjament iddeċidejna li ma nagħtu l-ebda trattament lil daw il-kolonji la minħabba mart u lanqas jekk daw ikollhom bżonn l-ikel ma ntuhomx laqqas ikel. Ġifier ħallejnihom fin-natural tagħhom. Tajjeb. U dal-esperiment illi suppost kien esperiment ta' sentejn, laqqas dam sentejn dal-esperiment. Dal-esperiment kellna nikkonkluduh f'sena. U r-raġuni kienet illi f'sena in-naħal kollu li kien Taljan mingħajr trattamenti u mingħajr xejn dan kollu miet. Mentri n-naħal Malti kollu baqa' ħaj. U dan huwa tivverifika illi n-naħal ta' Malta huwa iktar adattat. Fil-fatt dik is-sena konna ħadna numru ta' parametri differenti kif qiegħed jikber in-naħal, ir-reżistenza għal mart, dawn huma kollha parametri li konna qegħdin aħna inkejlu. Tajjeb ma dawn l-esperti anke barranin. Kull xahar konna kull kaxxa niftħuha u niċċekkjaw da diversi parametri differenti. Mela riċentament, dan huwa parti mill-istudju tiegħi tad-dottorat, qiegħda nistudja dal-mikroorganiżmi li jgħixu ġewwa in-naħla Maltija. X'inhuma mikroorganiżmi? Mikroorganiżmi huma li bl-Ingliż ngħidulhom microorganisms, mikro, żgħar. Huma organiżmi li huma tant żgħar li nistgħu narawhom biss billi nużaw microscopes. Fatti hemm minnhom tant huma iżgħar minn hekk li anki bil-microscopes ma nistax narawhom fil-verità. Għalfejn interessana nistudjaw dal-mikroorganiżmi għal raġuni waħda u sempliċi. Bħalma sibna li l-mikroorganiżmi ġo l-istonku tagħna, ġo l-istonku tan-nies huwa importanti għas-saħħa tagħna, għas-saħħa mentali tagħna mhux fiżika biss, huwa l-istess għan-naħal. Li sibna huma li dawn iċ-ċertu mikroorganiżmi li ftit minnhom huma yeast, ftit minnhom huma bakterja, iżommu in-naħla b'saħħitha u jżommu n-naħla iktar resistenti wkoll għal ċertu attakki, speċifikament eżempju li semmejt tal-Varroa mite. Issa il-proġett tagħna partikolari qegħdin nistudjaw ċertu bakterja li diġà nafu, ċertu batterja li diġà nafu, diġà sibna li jinstabu biss ġewwa n-naħal Malti u ma nstab imkien aktar. U l-mistoqsija tagħna dejjem kienet għaliex. U kif nistgħu nirrelattaw dan il-batterju li jinstab biss ġewwa n-naħal Malti ma forsi ir-reżistenza tagħhom għal eżempju nerġa' ngħid il-mite Varroa, għal forsi l-adattament tiegħu għal ċertu ambjent li huwa ejja nkunu onesti, ambjent harsh. Malta għandna ambjent li mhuwiex daqstant li mhuwiex faċli biex tgħix fih, speċjalment kun naħla żgħira tipprova tfittex l-ilma u tipprova tfittex il-fjuri minn fejn tista' tmur iddakkar. So dak huwa l-istudju tiegħi. L-importanza tal-konservazzjoni tan-naħla Maltija hija kbira. Jekk wieħed jara dil-biċċa xogħol f'kuntest iktar ampju, jinduna illi iktar minn 90% tal-ħxejjex u l-prodotti agrikoli li niklu ġejjin minħabba id-dakra li tagħmel in-naħla. Mela, jekk aħna ħajkonna din il-konservazzjoni tan-naħla Maltija,
din id-dakra fuq prodotti agrikoli Maltin ħatkun biex ngħidlek bl-Ingliż hand in hand. Huwa importanti li jkollna din ħaġa fil-Gżejjer Maltin u Għawċin. Apparti minn hekk, fis-settur tal-apikoltura li tikkonserva din in-naħla Maltija hija importanti ħafna. Ifhimni, hija hemm ġenetika hemmhekk illi evolviet wara ħafna mijiet ta' snin, jekk mhux eluf ta' snin, tajjeb. Allura irridu nikkonservawha għaliex jekk nitilfuha, nitilfu parti mill-patrimonju naturali li inħoloq waħdu f'dal pajjiż. Irridu naslu hemmhekk? Le, ma rridux naslu hemmhekk. Anzi, irridu nagħmlu minn kollox biex dak il-patrimonju illi ġib through l-evoluzzjoni jissaħħaħ inkomplu nużawh da settur apistiku biex dawk kollha li ikabru in-naħal ikunu jistgħu ikunu iktar kuntenti b'din l-ispeċi li qegħdin nirabu. Punt importanti ħafna huwa l-awareness. Issa iktar ma poplu Malti ġenerali ikkun konxju tal-affarijiet sbieħ tan-naħal li għandu n-naħal, kif jaħdem il-miraklu tal-ħolqien dal-kobor għal dal-meravinja li qiegħed tara quddiemek. Fatti da qed tarhom bidejk, tnissom bidejk u tarhom b'għajnejk. Jiġri meta l-bniedem mbagħad jirrealizza xi żbojja hemm u x'kobor, wieħed ikun jixtieq jitgħallem iżjed u iktar ma titgħallem fuq dawn l-affarijiet, iktar tara kollox holistiku u tara kif kollox jintegra jitfit mingħajr l-intervent tal-bniedem da sabiħ li inqas mal-bniedem ibabas iktar jirnexxi dawn l-affarijiet. Il-beekeeper Maltin bħal kull beekeeper wara li għamel dan ix-xogħol kollu almenu xi daqsxejn sodisfazzjon saj għandu jkollu. Għadu kif kellna 3 snin, 4 snin taħdem u tagħmel ix-xogħol kollu u ma tuħux għat-tras li aħna l-iskop tagħna huwa primarjament l-ewwel li nżommu naħla ħajja. Imma l-irġal timiti għax sattina rasi. Dak huwa l-iskop ta' imma jekk inti se jkollok naħal b'saħħtu, jekk inti se jkollok naħal adattata għall-ambjent, milli jkollok id-naħal isfroda sa jmutlek, seta ma kellek xejn. Allura hemm din irid ikun hemm ċertu armonija bejn in-naħla Maltija, il-beekeeper u l-ambjent naħseb dawn huma tliet ħoloq illi huma importanti mezz flimkien. Naħal għandu interess li jkollu naħal b'saħħtu u għandu interess ukoll li jieħu produzzjoni minn naħal li jkun qed irabbi. Però mhux biss. L-apikoltura f'Malta toffri ħafna iktar minn sempliċement produzzjoni li nieħdu b'mod dirett minn naħal. Għaliex l-ewwel nett għandna naħla unika li għandna x'niftaħru biha din in-naħla. U fi anfisha diġà hija attrazzjoni għal min tinteressah l-ekoloġija Maltija wkoll. In-naħla Maltija tagħti wkoll esperjenza lil min jara t-trobbija tagħha ġewwa Malta. Importanti li nsemmi li huma varji għax titkun ngħidu hekk, irid ikun pjan holistiku. U mhux tal-irid ikun pjan holistiku, imma irid ikun pjan li ġej biex ngħidu hekk grassroots, li ġej min-nies. Li n-nies, il-naħala, eżempju, jibdew isaqsu għan-naħla Maltija, jibdew isaqsu għall-irġejjen Maltin milli tiġi top down u milli jkun hemm pressa biex tintuża in-naħla Maltija mingħajr ma actually jkunu jridu għan-nies u n-naħala partikolarment. Importanti ħafna li jkun hemm infrastruttura li tgħinna ngħinu in-naħla Maltija. X'irid tinfisser biha din? Eżempju jiena f'ħafna naħħala, ara qedtilkom li naħdem f'dan is-settur issa 15-il sena, presso poco, anki iżjed naħseb. Minn 15-il sena l-hawn
l-ammont ta' naħħala li smajt, li bidlu femtom, li qabel kienu jgħidu, jiena naħla Taljana, jiena li gusta karrita, dik doċ li tagħmel ħafna qasel, ma tagħtinix problemi, li issa bidlu femtom u jgħidu l jiena naħla Maltija rrid, għaliex dik naf li tipa b'saħħitha, li tagħti ħafna qasel u wkoll, u l-naħseb sabiħ ukoll fiha għax hemm ċertu preġju fiha li nieħdu ħsieb in-naħla Maltija. So din il-bidla ta' perċezzjoni fuq in-naħla bejn in-naħħala ngħidilkom il-verità jiena naraħħa. Il-problema hija imma li m'għandniex infrastruttura biex in-naħħala kollha li għandhom bżonn ħajv ġdida ta' naħal Malti jew irġejjen ġodda ta' naħal Malti natuhom dawn l-ammont ta' hives u dawn l-ammont ta' rġejjen li qegħdin jisaqsu għalihom. So għandna bżonn ukoll li nkabbru l-infrastruttura tagħna biex hekk nistgħu nilħqu dan id-demand li qed ikun hemm u li nixtiequ li jkun hemm aktar minnu wkoll. Eżempju, għandna niżraw tip nerġa' ngħid ta' siġar u fjuri, speċjalment dawk li huma endemiċi fil-pajjiż Malti biex ngħinu l-naħal isibu l-ikel. Taqtiriet żgħar li meta tiġbor it-taqtiriet kollha u dal-affarijiet kollha flimkien timla l-bramel u timla postijiet kbar bil-ġid li mbagħad isarraf ovvjament f'naħla Maltija iktar b'saħħitha u finalment b'aktar qasel bnin Malti. Illum il-ġurnata l-importazzjoni tal-irġejjem minn barra hija enormi. U din hija ħasra għaliex dak li għandna tajjeb huwa għatem minnu tajjeb u peress li fit-tamir tal-irġejjen isir fl-ajru aħna ma nistgħux ngħidu li dak sar mat-tali razza. Malta hija żgħira wisq u n-naħal jivvjaġġa ċertu bogħod, ġifieri għandek madwar 4 kilometri bogħod u jerġa' lura. U n-naħal jinsab madwar Malta kollha. Allura meta għandek dan iċ-ċokon u n-naħla li qed timxi minn post tal-ieħor ukoll, diffiċli ferm li tikkontrolla l-kontaminazzjoni tagħha mingħajr ma tagħmel approċċ olistiku. Minkejja li n-naħla Maltija legalment hija diġà protetta, xorta qed naraw li n-naħla Maltija inbidlet, ċertu naħal inbidel, ġifieri kontaminazzjoni għadha hawnhekk. U allura hemm bżonn li jkun hemm iktar protezzjoni. Diversi inizjattivi huma tajbin fuq naħal Malti, anke dak li elevaw l-istatus tagħha, it-titli tagħha, speċjalment lekk insemmu l-inizjattivu li naħla Maltija ssir inset nazzjonali. Apparti minn hekk imma ġifieri iktar importanti illi l-għarfien dwar l-importanza tan-naħla Maltija u dwar l-importanza ta' min jieħu ħsiebha ukoll jiżdiedu lokalment biex ikun hemm rispett b'mod awtomatiku lejn l-apikultura in ġenerali. Tajjeb narfu wkoll il-vantaġġi li għandna Malta bħala gżira mdawrin bil-baħar, kif nistgħu nisfruttawhom. Jekk aħna ma nimpurtawx affarijiet li għandhom x'jaqsmu man-naħal kif ukoll in-naħal, awtomatikament qegħdin nissalvagwardjaw in-naħal minn pesti u mart li jista' jiġi minn barra. Ġifieri dik diġà hija xi ħaġa pożittiva ferm li wieħed għandu jikkunsidra. Wieħed irid jinnota daw il-punti kollha. Għaliex jekk aħna nħarsu lej il-problemi kollha f'daqqa, in-naħla Maltija qed tiffaċċja inkwiet kbir fil-futur. Jekk l-ewwel waħda ma jkunx hemm introduzzjonijiet kif suppost li jiġi miżmum in-naħal. U t-tieni jiena ngħid li hemm bżonn li nagħmlu bann minn daw l-affarijiet li qed jiġu minn barra. Jiġifieri daw l-irġejjen kollha li qed jiġu minn barra. Anything li jmiss man-naħal
ma jistax jiġu minn barra. Issa, għax enkek ġib vazet tasel, l-asel iġor il-mart tan-naħal. Issa, inti taħslu kemm taħslu, possibbli fil-kamin qed taħslu tant sew li neħħejtlu kollox. Ta' jafu l-awtoritajiet xi tfisser American Fog Road, il-pesta tan-naħal, li trid taħraq kollox l-ewwel toqtol in-naħal ta' dik il-kaxxa. Taħraq il-kaxxa kollox mhux tieħdu las l-ewwel, kollox, u l-ħwejjex ta' fuq hekk. Kollha daw irridu jinħarqu. Min qed jagħmel tajjeb għalihom daw? Dak li qed iġib l-asel u jbijaw?